Il-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali laqa l-irtirar tad-direttiva li kienet ħarġet il-Kamra tal-Periti kontra liġi ġdida dwar il-bini u l-kostruzzjoni. Dan fil-waqt li jinnota li issa riforma f'dan il-qasam ġiet aċċettata mill-istess Kamra. Riforma li għandanijiet importanti biex jiġu salvagwardjati id-drittijiet tal-proprjetajiet ta' terzi persuni li jqogħdu viċin ta' siti ta' kostruzzjoni. Fi-stqarrija l-Ministeru qal li jinsab kommess li jkompli jaħdem biex din l-industrija tkompli tikkontribwixxi lejn l-ekonomija filwaqt li jitħadnu l-prinċipji tas-sigurtà, responsabilità u trasparenza. Għalli ma jistax jippermetti li x-xogħol fuq sit ta' kostruzzjoni, b'mod partikolari dak ta' skavarja u twaqqih, isir mingħajr ma wieħed jiddikjara b'mod ċar u dettaljat kif qed isiru x-xogħlijiet. Permezz ta' din il-liġi issa kull sit irid ikollu site technical officer isegwi x-xogħlijiet. Permezz ta' din ir-riforma, il-Gvern qed jagħti ċans lill-inġiniera li jiggradwaw mill-MCAST jew mill-Università ta' Malta biex jaħdmu bħala site technical officers. Il-Ministeru temm jgħid li l-Gvern huwa kommess biex fi żmien li ġej iħejji liġi ġdida li tkompli tiċċara l-obbligi tal-partijiet interessati, inkluż is-sidien, periti u kuntratturi, filwaqt li dawk li jagħtu servizz lill-industrija ikunu mhux biss f'reġistru iżda anke kwalifikati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.